Permezz ta' fond ta' kwart ta' miljon euro, il-gvern għal darboħra sejjajn attivitajiet kulturali organizzati mill kunsilli lokali, kumitati amministrativi u kumitati reġjonali. Iżda b'differenza minn dak li kien isaħ qabel, din id-darba l-allokazzjoni tal-fondi saret wara evalwazzjoni holistika mill-bord l-inħatara posta għal dan fil fatt din is sena l-Kunsilli Lokali u l-Kumitati Rispettivi kellhom l-opportunità li għall-ewwel darba jattendu għal seminar informattiv dwar il-mod kif għandha timtela l-applikazzjoni u kif se jitqasmu l-fondi. E kif għalqet is il-Bord tal-Evalwazzjoni, b'rappreżentanti mis-Segretarjat Parlamentari tal-Gvern Lokali, mid-Dipartiment tal-Kultura, mill-Awtorità tal Maltija tat turizmu mill valletta 2018 u mill kunsil Malti għall-Arti, kellu ċans jixtar l-applikazzjonijiet mitfuqa. Bosta kunsilli lokali nataw iċansu koll li jiltaqgħu mal-bord u jispiegaw faktar dettal il-ħsib wara l-attività tagħhom. Finalment kienu 40 kunsil lokali, 3 kumitati amministrativi u 3 kumitati reġjonali li benefikaw minn din l-iskema. Apparti il fondi dawk mażula nataw koll ajnuna teknika, għabel ma jisir il moniteraċ tal-attivitajiet. Kif spiega s-segretarju parlamentari għal-gvern lokali Stefan Buontempo, dan kollu seħ bilan li jtjib il-level tal-attivitajiet fil-waqt li t l-identita lokali. Minnaħati għaw il-ministru Owen imbonniċi fisser kif l-attivitajiet għandhom ikunu iktar sostenibli u għalek ħedġeċ li l-dawk prezenti biex ħeju pjanta t-let snin li wassal sal-2018, meta valletta tkun il-belt kapitali Ewropea tal-kultura. Il-Ministru Edward Zammit-Lewis zid li bil-karatteristiċi diversi taħħom, kull lokalità għanda l-potenzjal li tattira turisti b'gosti differenti. Bek sostna li l-inizjattivi għandhom jilħqumux biss li l-komunitajiet rispettivi, iżda ħarsu lejn turizmu sostenibli tul is-sena kollha.